Żvolta ġdida fl-iskandlu ta' 3 sptarijiet hekk kif il-kumpanija Stewart Healthcare qed taffaċċja kawża għal $5 miljun minn investitur Amerikan li kien sellef il-flus lil Vitals biex dawn setgħu ħadu id-deal 5 snin ilu. Dan il-każ jifta' kontroversja ġdida f'dan id-deal ta' 3 sptarijiet li huwa mifni irregolaritajiet li saru taħt l-amministrazzjoni preċedenti tal-eks-Prim Ministru Joseph Muscat. Irregolaritajiet li kienu konfermati wkoll f'rapport dettaljat maħruġ mill-Awditur Ġenerali. Il-Gazzetta Malta Today il-ħadd żvelat li l-kumpanija Gupta tat il-flus il-beneficjarju ewlieni ta' Vitals, il-kumpanija Bluestone, meta kienet qed tiġi negozjata l-konċessjoni tal-isptarijiet Keren Gregg, St. Luke's u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. F'Marzu tal-2015 Gupta wassu fi ftehim dwar il-finanzjament tal-Vitals ma' sidin ta' Bluestone li wieħed minnhom kien il-personaġġ kontroversjali Ram Tumuluri. Fi kliem sempliċi mingħajr dawn il-miljuni li ħam l-Amerikani, Tumuluri wis probabbli qatt ma kien ikun f'pożizzjoni li jagħmel l-offerta tiegħu. Anke minħabba l-fatt li kif nafu Vitals tfaċċat mix-xejn u qatt ma kellhom esperjenza fis-settur mediku. Issa Stewart Healthcare qed jaffaċċja din il-kawża f'qorti Ingliża fejn Gupta qed jiġġieldu għal dawn il-5 miljuni li kienu selfu. Bi Stewart qed tuża l-argument li kien hemm korruzzjoni fid-deal oriġinali sabiex tipprova twaqqa' il-kawża li għamlu l-Amerikani. Il-kuntratt tal-isptarijiet kien ingħata lil Vitals fl-2015 meta ħadu taħt idejhom it-tmexxija tal-Isptar San-Luqa, Keren Gregg u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex għal 30 sena. U ma ingħataw mal-€5 miljun fis-sena minn flus il-poplu Malti u Għawċi kollu, kuntratt li sar bil-barka tal-Ministru ta' dak iż-żmien Konrad Mizzi. F'Lulju li għadda, investigazzjoni mill-Awditur Ġenerali ikkonfermat li l-offerta tal-VGH kellha tkun skwalifikata minħabba konfoffa mal-Gvern qabel kien inħareġ dan it-tender. Fl-istess waqt, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija għadu għaddej bil-kawża fil-qorti sabiex iwaqqa' dan id-deal skandaluż u l-isptarijiet jirritornaw lura għand il-poplu.